Għall-ekonomista u opinjonista Lino Spiteri hija biss elezzjoni ġenerali li tneħħi l-inċertezza mhux biss politika iżda anke parlamentari u ekonomika. F'intervista ma' One News Lino Spiteri jgħid li l-elezzjoni għandha tissejjaħ bla telf ta' żmien. Il-sajf jgħaddi, jekk ma jsejjaħx elezzjoni, il-Prim Ministru jerġa' jiftaħ il-Parlament. Il-Parlament jiftaħ u darba li jiftaħ il-Parlament tarġa' l-inċertezza parlamentari toħroġ. Allura biex ma jkunx hemm din l-inċertezza kemm parlamentari, kemm ekonomika u politika naturalment, is-soluzzjoni li tissejjaħ elezzjoni bla telf ta' żmien. Jisħaq li elezzjoni ġenerali hija essenzjali għaliex m'hemmx ċertezza ta' x'se jagħmel Jeffrey Pullicino Orlando. Elezzjoni ġenerali bikrija hija xi ħaġa illi qed issir essenzjali. Qed issir essenzjali għax għal darb'oħra m'hawnx ċertezza fil-pajjiż, mhux billi Jeffrey Pullicino Orlando ta' il-garanzija tiegħu li jivvota mal-gvern fuq il-programm elettorali tiegħu għamilha ċara u ma tantx ingħata każ tagħha di. Illi irid ikun konsultat il-ħin kollu minn għandek id-demp. Lino Spiteri jfisser is-sitwazzjoni tal-gvern li ma jistax jiggarantixxi maġġoranza parlamentari bħala farsa. Il-qagħda għall-Prim Ministru mill-lat tekniku hija sostenibbli. Jekk hi sostenibbli mill-lat morali hija ħaġa oħra, mill-lat morali u mill-lat ta' dinjità fuq kollox. Prim Ministru għandu jkollu d-dinjità ta' Prim Ministru. Mill-lat ta' dinjità illi għandek gvern illi qiegħed jigverna f'koalizzjoni ma' bniedem wieħed mhijiex sostenibbli, hija farsa. Dwar id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li se jibqa' jiggverna sal-aħħar sekonda, Lino Spiteri jisħaq illi l-gvern jekk iħabbar il-budget m'għandux garanzija illi l-vot fuqu se jgħaddi. Jekk kemm il-darba jasal biex jipprepara l-budget u jħabbru sa hemmhekk ngħid li jista' jasal. Imma għal darb'oħra il-qagħda morali tiegħu tkun tad-daħk. Ma jkollux dinjità jekk jagħmel hekk u ma jkollux lanqas ċertezza illi meta jiġi għal voti tal-budget dawk il-voti ħajgħaddu. Jgħid li l-inċertezza politika qed taffettwa l-andament ekonomiku tal-pajjiż. Tolqot il-qasam politiku l-ewwel wieħed, imma tolqot anke il-qasam ekonomiku. Fil-qasam ekonomiku għandek min irid jieħu deċiżjonijiet x'investi u ma jinvestix. Issa dawk id-deċiżjonijiet jiddependu minn x'tip tal-gvern se jkun hemm. Ħajkun hemm gvern stabbli, għandna gvern stabbli m'għandniex. Se jkun hemm gvern stabbli ma nafux.